Adrian Deli għandu jsejjaħ vot ta' fiduċja. Iddikjara dan l-editorjal tal-Gazzetta Malta Independent fejn qal li l-Partit Nazzjonalista jinsab fit-tielet gwerra interna mindu Adrian Deli ħatmut tal-partit. L-editorjal sostna l-Flulju tas-sena li għaddiet il-kap nazzjonalista Adrian Deli talab li predeċessur tiegħu Simon Busuttil biex jissospendi lilu nnifsu mill-partit brabta mal-inkjesta Igram. Wara li jfakkar fi kriżi toħra li laqtu lill-Partit Nazzjonalista fl-aħħar xhur, qal li l-qasma komplet tikber fl-aħħar jiem wara l-ikbar żewġ telfiet elettorali li ġarrab il-Partit Nazzjonalista fl-istorja tiegħu fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli u r-riżenji taż-żewġ uffiċjali għolja tal-partit. L-Independent sostniet li dan qed iwassal biex pajjiżna ma jkollux oppożizzjoni denja u għalhekk Adrian Deli għandu jikkonferma l-mandat tiegħu, ħaġa li messu għamel hekk kif ħarġu r-riżultati tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. F'innuqqas ta' dan qal li dawk li jopponu lil Deli għandhom jiġbru l-firen u jitolbu vot ta' fiduċja fih. Madankollu l-Gazzetta qalet li minkejja li ħafna tkellmu minn wara l-kwinti dwar din il-kriżi fil-Partit Nazzjonalista ħadd minnhom ma kellu l-kuraġġ jieħu dan il-pass. L-Independent tenniet li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jitfarrak u se jkompli jitlef il-voti jekk ma jingħaqqadx. Fisret bħala azzjoni bla preċedent il-fera tal-Partit Nazzjonalista qed jitlob azzjoni dwar din il-qasma. Għalli mingħajr il-vot ta' fiduċja, is-sitwazzjoni se tmur mill-ħażin għall-ar u kulħadd se jkun meqjus responsabbli tat-tifrik tal-partit. L-iktar fost dawk se jkunu Adrian Deli u dan se jitniżżel fil-kotba tal-istorja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.